Il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil l-erba' preżenta dokument dwar il-governanza tajba lill-imsieħba soċjali membri tal-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali, l-MCSD. Id-dokument b'aktar minn 100 proposta kien tnieda f'Diċembru tas-sena l-oħra bl-Oppożizzjoni Nazzjonalista tgħid li kienet se tibda proċess ta' konsultazzjoni dwaru minn dan ix-xahar. Waqt il-preżentazzjoni tad-dokument lill-membri tal-MCSD, Simon Busuttil qal li l-Oppożizzjoni hija impenjata taħdem biex tiġġieled il-korruzzjoni darba għal dejjem. Net News ħar reazzjoni tal-membri ta' diversi msieħba soċjali dwar id-dokument tal-Partit Nazzjonalista dwar il-governanza. L-ewwel reazzjoni kienet tal-kap eżekuttiv tal-UHM Voice of the Workers, Josef Vella. Bla dubju ta' xejn fis-sitwazzjoni bħalissa li hemm anke barra u li jiddiskutu n-nies il-poplu ġenerali ikun hemm telf ta' fiduċja fil-politika u allura d-dokument infilza ruħu ħanajtek tajjeb fis-sitwazzjoni anke li hemm barra u l-ħsieb tal-poplu. Ħadna anke reazzjoni tal-President ta' Chamber of Commerce, Anton Borch. Dokument bħal da illi għandu ħafna xtomot. Hemm affarijiet li huma ngħidu huma ovvji li għandhom isiru hekk, però hu mhux qed isiru hekk hija domanda oħra. Għalhekk jiena naħseb illi da d-dokument jista' jkun bażi ta' diskussjoni bis-serjetà bejn il-politiċi tagħna u għandu jiġi kkunsidrat ħafna mill-proposti tagħhom. Anke s-segretarju tal-General Workers Union Josef Buġeja kellu kliem ta' tifħir għal dan id-dokument. Tajjeb il-dokument aħna din nevalwaw, ressaqna ġa xi proposti x'naħsbu aħna u nemnu li l-affarijiet il-bażi ta' kollox għandu jkun l-etika morali fl-affarijiet kollha li aħna nagħmlu. Il-President tal-GRTU Paula Bela qal li d-dokument jindirizza ħafna l-importanza li għandha tingħata lill-MCSD. Ġejna mistednin bħala MCSD u għandna nħossu li MCSD huwa komitat importanti ħafna u irid wieħed jieħtieħ l-importanza tiegħu. Kenna l-assigurazzjoni anke fid-dokument hemm li deċiżjonijiet li jidħlu fl-MCSD jiġu attwati fil-fatt kien hemm fil-gvern li jħor. Min-naħa tiegħu il-President tal-MAM, Martin Balzan, qal li l-pubblikazzjoni tad-dokument turi l-importanza li l-poplu ser jagħti lill-governanza. Dan huwa dokument li jindirizza ħafna affarijiet, huwa pożittiv ħafna. Naħseb jista' jkun li wara li jkontribwixxu l-Partit Soċjali jitjieb, imma naħseb li dan qed jindirizza bżonn li l-poplu Malti qed iħoss. Waqt it-tnedija tad-dokument il-kap tal-Oppożizzjoni qal li d-dokument qed isir f'kuntest fejn il-pubbliku qed isir jaf b'sensiela ta' skandli li qed jinkixfu u qed ikomplu jnawru l-fiduċja fil-politika u fil-politiċi Maltin.